Il-kandidat nazzjonalista għal elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Peter Agius ma kkundannax l-aġir tal-kollega tiegħu David Casa li fil-qorti talab biex tiġi żvelata l-identità ta' sors ta' storja ġurnalistika fil-konfront tiegħu. Aġir li twaqqaf mill-qorti. Ma nikkondannax kollegi tiegħi, anzi aħna għandna solidarjetà bejn il-kollegi bejn kandidati. Fil-qorti, f'każ ta' libelli fetħitlu l-Europarlamentari Laburista Marlene Mizzi, Jason Azzopardi li qed jidher għal Casa staqsa li jiġi żvelat is-sors ta' storja ta' Xavier Balzan li allegat li Casa kien jagħmel użu eċċessiv mid-droga kokaina. Emil li ġab ukoll il-kundanna tal-President tal-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin li sejjaħlu inaċċettabbli. Iżda Agius wieġeb hekk meta mistoqsi għal darb'oħra jekk hux qed jappoġġa Emil Casa. Inti ġifieri ma' ġenb David Casa fuq dil-biċċa tax-xogħol. Aħna kandidati kollha naħdmu 8 feet, kollha tiwasslu l-vuċi tal-Partit Nazzjonalista. Fil-konferenza tal-aħbarijiet quddiem il-Pitkalija, id-deputat nazzjonalista Edwin Vassallo qal li Gvern Nazzjonalista ma onorax il-kuntratti li jagħmel mar-raħħala tal-baqar li jmorru lura għall-2006 minħabba dawk li sejjaħ problemi tekniċi. Kien hemm sitwazzjonijiet tekniċi li ma setax jagħmel aħjar dakinhar. L-għażliet saru u l-għażliet saru jistgħu jiġu kritikati, però l-għażliet saru ttieħdu kif ittieħdu f'dak iż-żmien. Illum ovvjament kulħadd jista' jgħid tagħmel differenti. B'reazzjoni għal kritika tal-Partit Nazzjonalista, is-Segretarjat Parlamentari għall-Bidja qal li l-Gvern impenjat li jkompli jwettaq titjib fil-qagħda tal-bdiewa u r-raħħala f'pajjiżna permezz ta' ħidma f'aspetti differenti marbuta mas-settur. L-istqarrija temmet tgħid li għal darb'oħra l-Oppożizzjoni qiegħda turi li mhijiex kredibbli meta tikkritika lill-Gvern fis-settur agrikolu meta kienu gvernijiet nazzjonalisti li abbandunawh u għal diversi drabi żgwidaw lir-raħħala u l-bdiewa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.